Hekk kif il-problema tat traffiku qiegħda dejjem teskala, issa anke l-membri tal-gvern qed ikollhom jammettu li t-traffiku qed iħalli effett negattiv fuq kulħadd, inkluż fuq in-negozji. Il-Ministru tal-Ekonomija Silvio Xkembri stqarr News li l-ammont kbir ta' traffiku li ta' kuljum qed jaffaċċja pajjiżna qed jaffettwa numru kbir ta' negozji, bil-konsegwenzi qed jaffaċċjaw żieda fl-ispejjeż. Traffiku x'effett qed iħalli fuq in-negozji? Traffiku ovvjament hi xi ħaġa li ħadd ma jħobb pjaċir bija. Traffiku hija sfortunatament xi ħaġa li meta jkollok attività inti dejjem ħadd iżdied, ġifieri naħseb jiena kull min isifer barra mill-pajjiż ukoll jara f'kull belt u raħal fil-peak hours it-traffiku kif ikun li jkollok inti ammont traffiku dejjem ħajħalli ovvjament impatt negattiv fuq in-negozju jekk inti għandek deliveries jekk inti għandek il-mod inti sakemm tasal il-post tax-xogħol. Minkejja dan il-Ministru xorta ħareġ u qal sieħbu l-Ministru Aron Farrugia u qal li għandu fiduċja fih. Iżda fl-istess sentenza ammetta li l-poplu dejjem għandu raġun. Sepp li qed jitmexxa sew is-sistema ta' traffiku f'pajjiżna. Jien għandi fiduċja fil-Ministru tat-Trasport bħalma għandi fiduċja bħal kull Ministru ieħor fil-Gvern. Jisigergru miegħek nimmaġa fuq traffiku. Ħanejlek dan il-Gvern mhux kwistjoni għax in-nies igergru, in-nies dejjem ikollhom raġun. Bla dubju ta' xejn li l-ammont kbir ta' traffiku li pajjiżna qed jaffaċċja f'kull ħin tal-ġurnata mod speċjali ta' kull filgħodu qed jirrabja lil ħafna nies. Iżda din il-ġimgħa iltqajna ma' ċertu deputati laburisti li flok jammettu li hemm problema spiċċaw jew jiddieħqu bis-sitwazzjoni jew saħansitra jgħidu li ma jsibux traffiku, xi ħaġa li hija diffiċli ferm li titwemmen. Dalgħodu wieħed fit-traffiku. Iva jew le? Dalgħodu wieħed fit-traffiku. Le, ta' Ma sib xejn ġifieri. sibt ftit normali, tilflow għax bdiet minn l-iskola. Kien ħafna nies qalu li waħlu f'ħafna traffic ġifieri jagħmlu anke aktar minn sija. Dalgħodu ħabbarna r-riforma tal-bdiewa tal-raba. U minkejja l-ftaħir tal-Gvern bil-proġetti tal-flyovers tal-Marsa u tas-Central Link, sa issa il-poplu għadu ta' kuljum jieħu qata joħroġ mid-dar, e kif ta' kull filgħodu qed jaffaċċja qudiemu stennija twila sakemm jasal għad-destinazzjoni tiegħu. Anke issa li spiċċa l-istaġun tal-festi.